Ġiet imħabbra estensjoni fl-iskema Business Enhance ERDF Grant Schemes li toffri opportunità lill-intrapriżi żgħar u medji biex ikabbru l-operat tagħhom hekk kif jinċentivaw aktar investiment. Issa l-iskadenza l-ġdida sabiex wieħed japplika għal dawn l-iskemi hija Marzu li ġej. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi waqt żjara ġewwa l-Malta School of Flying Company Limited li wkoll benefikat minn din l-iskema. B'kollox kien hemm 421 kumpanija li gawdew minn dawn l-iskemi li ġew msarfa f'497 proġett. Għatfadal madwar 6 miljun euro li wieħed jista' japplika għalihom għal dawn il-kumpaniji ta' daqs żgħir u medju li permezz tagħhom jistgħu jieħdu numru ta' inizjattivi ta' investiment li permezz ta' dawn il-fondi tal-Unjoni Ewropea jistgħu jkomplu jtejbu u jkabbru l-apparat tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Malta School of Flying Peter Fenech stqar kif dawn l-iskemi ippermettew iżjed investiment saħansitra anke waqt il-pandemija. Bis-saħħa tagħha se nkunu nistgħu nkabbru l-capacity tal-operat, se nkunu nofru iktar ukoll backup bħala ajruplani, komplejna kabbarna il-fleet bis-saħħa ta' dal-ajruplan.